din hija bidla radikali fejn inti qabel kellek investiment ta' 12 miljun fis-sena, issa għandek investiment ta' 100 miljun fis-sena. U allura żgur illi l-kontratturi ma kellhomx il-capacity, ma kellhomx l-inġenju l-ħaddiema sabiex jagħmlu b'100 miljun fis-sena meta kienu joħorġu 12 miljun fis-sena, kienu jkunu qegħdin ovvjament preparati għal xogħol qatt ma kien qed jasal. U allura definittivament qed naraw li aktar kontratturi qed jinvestu fil-makkinarji, qed jinvestu fi żjed ħaddiema. Konxi wkoll li mhux dejjem issib ħaddiema biżżejjed mill-lokal. U allura rridu naraw kif dawk il-ħaddiema li jiġu jkunu trattati xierqa bil-kondizzjonijiet u bil-liġijiet kollha li jkunu qed jiġu osservati. Li jużguru li l-kontratturi qed ngħidulhom isma' għandna il-flus x'ninvestu it-toroq se isiru, però mhux ħanaċċettaw kwalità inferjuri. Ġifieri waqt li għandna l-ħin kontra tagħna, xorta waħda dik mhix skuża biex tagħmilli xogħol ħażin. U fejn ħajkun hemm xogħol ħażin se nkunu qed nordnawhom jaqlawh, jibdluh, jerġgħu jagħmluh spejjeż tagħhom.